نلتقوا معكم مش ممكن نطالبوا نستدنوكم باش تعينونا شي حاجة وفرتة باش احنا نكونوا نستوي نكملوا نعينوا في السبايس تتمشية الدار. احنا نلقوا للأنسيان في الدار نسرفوهم بمخابور ريسبيت ستميم الخيا. في الدار ينصابوا 70 ريسيدنتي لكي يكون دايما نتشتاو للدوك اللي عندهم دخول باش وفينانسيريامنت ما Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Siedna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Eżisu tinsabu fit-28 ħadd matul is-sena. Il-liturġija tal-kelma l-lum tistidinna nirriflettu ftit dwar ir-relazzjoni tagħna mal-beni, mal-affarijiet li għandna, mal-ħwejġ li għandna, mal-flus, mal-proprjetà. X'inhu l-aktar importanti fil-ħajja tagħna? Ġesu jirrakkontalna parabola dwar dan, dwar l-importanza li nżommu ruħna mhux skjavi tal-materja, tal-affarijiet tad-dinja. Għalhekk bil-preparazzjoni għal din l-Ewkaristija illi llum ser nofru għar-Ruħ Marija u Karmen u Grima, ejjew qudiem Alla nirrikonoxxu li għandna bżonn il-maħfra tiegħu u nitolbu maħfra wkoll il-proxmu tagħna ta' xi nuqqasijiet li stajna għamilna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-għamil u billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti xi titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna ħtijietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-ola ta' smiwiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħru, inberku, naduraw, natuk ġie. Irroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema,
Alla missier li tista' kollox. Mulej iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bejn il-missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ilqa jittalb tagħna. Int li qiegħed fuq l-lemin tal-missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek għaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek l-ola Ġesu Kristu ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. Iqaf mulej mal-qaddejja tiegħek u xerred dejjem tjubitek fuq kull min jitolbok. Ġeddet u ħares kull ma joġob lilek f'dawk li bġieħ tagħhom jarfuk bħala ħallieq u mexxej. Dan kollu nitolbulek permezz ta' ibnek Ġesu Kristu Siedna li huwa Alla miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. X'se jmissu l-bniedem mit-taħbit u l-kedda li jkun ħa? Qari mill-ktieb ta' Oħelet. Offruha tal-fruwat jgħid Oħelet. Offruha tal-fruwat, kollox fruwa. Għax dan jiġri. Wieħed li jkun ħadem baqalu ħila u b'suċċess ikollu jgħaddi semu lil ħaddieħor li xejn ma tħabat għalih. Dan ukoll fruwa u ħaġa mill-ar. Għax se jmissu l-bniedem mit-taħbit u l-kedda li jkun ħa taħt ix-xemx. Omru kollu jbati u jinħaraq bil-kedda u lanqas bil-lejl ma jserraħ rasu. Dan ukoll fruwa il-kelma tal-mulej. Roddu ħar lil Alla. Salmi sponsorjali ngħidu flimkien. Mulej int kont għalina kien minn nisel għal nisel ngħidu flimkien. Mulej int kont għalina kien minn nisel għal nisel. Int raġġa l-bniedem lejn it-trab u tgħidilhom erġgħu lura intom bnedmin. 1000 sena huma lik bħal jum tal-bieraħ li għadda jew bħal sara tal-lejl ngħidu flimkien. Mulej int kont għalina kien minn nisel għal nisel. Int taħsadhom u jsiru bħal ħolma huma bħal ħaxix li jinbet fil-għodu. Fil-għodu jwarrat u jħaddar, fil-għaxija jitbil u jinxef ngħidu flimkien. Mulej int kont għalina kien minn nisel għal nisel. Għalhekk għallimna noddu jimħajjitna sabiex aħna nimxu bil-għaqal. Dur lejna mulej kemm seddu, ħenna l-qaddejja tiegħek ngħidu flimkien. Mulej int kont għalina kien minn nisel għal nisel. Imlina kmieni bit-tjieba tiegħek biex nifirħu nitennew ħajjitna kollha. Ħatkun fuqna l-grazzja tal-Alla sidna u ilna int ix-xogħol ta' idejna, wetta iva xogħol idejna ngħidu flimkien. Mulej int kont għalina kien minn nisel għal nisel. It-tieni qari. Fittxu l-ħwejjeġ tas-sema fejn Kristu jgħid fuq il-lemin ta' Alla. Qari mill-Ittra ta' San Pawla Apostolu l-Kolossin. Ħuti, jekk intom irxuxtajtu ma' Kristu, fittxu l-ħwejjeġ tas-sema fejn Kristu jgħid fuq il-lemin ta' Alla. Aħsbu fil-ħwejjeġ tas-sema mhux f'dawk tal-art. Għax intom mittu imma ħajjitkom immoħbija flimkien ma' Kristu f'Alla. Meta jidher Kristu li hu l-ħajja tagħkom, imbagħad intom ukoll tidhru flimkien miegħu fil-glorja. Mowtu ġo fikom dak kollu li hu tal-art, żina, faħx, ġibdiet, xewqat żina u reba li l-idoletrija. Tikdbux lil xulxin intom li nżajtu l-bniedem il-qadim bl-emil kollu tiegħu u lbistu l-bniedem il-ġdid li jiġġedded dejjem skont ix-xbija ta' minħalqu u jikber fl-erf. Fih ma hemmx Grik jew Liudi, ċirkonċis jew mhux, barbaru jew skikta, irsier jew ħieles, iżda Kristu f'kollox u f'kulħadd. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħar lil Alla. Kjoġobkom uli fal-Evanġelu. Ħenjien il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom saltna ta' smawiet. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien xi ħadd mill-folla qal lil Ġesu:
Mallem, ejd lil ħija jaqsam il-wirt miegħi. Wieġbu Ġesu, ħabib, min qiegħdni mħallef fuqkom jew qabbadni qasmilkom il-ġid bejnietkom. Imbagħad qal lin-nies, iftħu għajnejkom u ħarsu rwieħkom minn kull rieba. Għax imqar jekk wieħed ikollu bir-radam, ħajtu ma tiddependejx mill-ġid li jkollu. Għalilhom parabola. Wieħed raġel għani ġabar kotra ta' frott mir-raba tiegħu. U beda jaħseb u jgħid bejnu bejn ruħu x'ser nagħmel. Għax dan il-frott kollu ma għandix fejn naħżnu. Ara x'nagħmel qal, inħott l-imħażen li għandi u nibni oħrajn akbar u naħżen fihom il-qamħ u l-ġid kollu li għandi. Imbagħad ngħid li l-nifsi ruħi għandek ħasna kbira ta' ġid tal-bosta snin, mela strieħ, kul, ixrob u ix-xala. Iżda qallu Alla, iblaħ li jint dan il-lejl stess jitolbuk ruħek lura u l-ħwejjeġ li ħejjejt għalik ta' min ikunu, hekk jiġrilu min jiġma l-ġid għalih innifsu bla ma jistana quddiem Alla. Il-kelma tal-mulej tal-im tal-Evanġelu nitnatfu minna bietna. Jaħsadkom dan il-Vanġelu jilli li ħasadni. Alla volja miktub iktar minn 2000 sena ilu, għax veru knoqdu naħsbu tgħid Ġesu qisu qed jgħix fostna kif jitkellem. Rajni wkoll fl-ewwel lezzjoni. Ħanaqra biċċa żgħira tal-aħħar li rajna għax x'se jmissu l-bniedem mit-taħbejt u l-kedda li jkun taħħa taħt ix-xemx. Omru kollu jibati, jinħaqar bil-kedda u lanqas bil-lejl ma jserraħ rasu. Mief kemm għamilta jiena. Ma torqodx bil-lejl jew mief kemm għamilnija għax ninkwitaw fuq l-affarijiet tad-dinja, fuq il-materjal. Ġesu ma jgħidilniex m'għandux kontra s-sinjurità jew kontra x-xogħol jew kontra li naqalgħu il-ħobżna ta' kuljum. Ir-rejba. Kemm kelma twerwirni jiena r-rejba. Darba kont qed nassisti wieħed qed imut. Illum bil-forsa nkellimkom ftit fuq il-mewt għax il-Vanġelu ċar. U l-mewt jekk hawn xi ħaġa ċerta li ħanitla fil-lotterijada diffiċli ħafna, jew ma nafx meta titla' xina ma tantx nieħu biljetti. Imma li ħammut dik hija ħaġa ċerta. Meta ma nafx il-Vanġelu tal-lum. U din rridu ngħixuha din il-ħaġa, rridu naħsbu fuqha. Ma noqogħdux u dak mhux ħajġri li dak mhux ir-realtà. Alla ħares tammutu għad, imma jista' jiġri. Jista' pereżempju tiġu l-ħadd li għadda tgħidu fader Vince m'għadu xaw talaqna. Ma tistax tgħid nista' naħbad bil-karozza kollox jista' jiġri. Ir-rejba. Kont nassisti darba l-Italja wieħed qed imut. Għax din mhux Malta biss ta'. Meta jmut xi ħadd nagħmlu l-funeral aħna, imma wara mbagħad jibda l-inkwiet, l-eredità. Kma jibdix minn qabel qed imut missier terba' titfal jiġġieldu ħdejn is-sodda tal-mewta missierhom fuq il-wirt. Għadu ma mietx missierhom ta'. Illum marru żewġ ġuventur din Ġesu, wieħed minnhom qallu għejt lil ħija jaqsam il-ġid il-wirt miegħi. U Ġesu qallu mela jien nutar jien min qabbadni naqsam il-wirt tagħkom. Il-wirt irid jinqasam. Jiddependi minna jinqasamx bis-sewwa, nagħmlux 50 sena ġġieldu maħutna jew mal-qraba, tilejnu niżlin il-qorti. Biex imbagħad xi forsi nieħdu xi ħaġa jkollna 70 sena ma ngawduwiex għax nkunu wasalna biex nitilqu. Kemm hu veru l-Vanġelu tal-lum. Dan li qed jgħidilna Ġesu llum ta'. U x'garanzija għandek illi xin tagħmel bħal m'għamel ir-raġel tal-parabola, għamel żball wieħed dar raġel tal-parabola, kien egoist. U ħaseb illi kollox hu tiegħu. Ħaseb li jaggwadanja kollox waħdu. Jekk jiena intelligenti, l-intelligenza hija don, ġiet mogħtija lili, jekk moħħi
u tajjeb u għamilt il-biznis, dak il-biznis ma għamiltux waħdi. Alla enni ippermetta iċ-ċirkustanzi biex dawk l-affarijiet jiġu favorija. Kien hemm min kien inqas xorteħ tajba u m'għandux biex jgħix. Ġesu m'għandux kontra min u sinjur. Fil-fatt kien jiekol mas-sinjuri, kien joħroġ magħhom, kien jitkellem magħhom. Imma x'għamel dar raġel tal-parabola? Għandi tant il-frott kien tant kbir, x'ħan għamel? Flok ma qal narmih qal nibni mħażen u ngeddes iktar. Flok ma qasam ma min kellu aktar bżonn. Imbagħad ngħid li l-nifsi strieħ qgħod bikwietek ix-xala. U s-sorella morte oħtna l-mewt tiġi tħabtilna ma nafux meta. U mbagħad dak ta' min ħajkun? Ta' min ħajkun? X'ħan jieħdu magħna? Fuq l-internet kien hemm stampa tiġri il-mewt bil-minġel u qed sejjer ħdejn il-qabar b'żewġ bagalji mimlijin flus. Allu dawk jibqgħu hemm dawk ma toħodhomx miegħek. Jien din li nixtaq naqsam magħkom. Illum mhux b'kombinazzjoni hawn is-sisters. Jiena mort f'xi djar tagħhom anke Ruma, dar ħdej il-Vatikan jitemgħu ħafna lil dawn li jgħixu fit-toroq. Jekk jiena llum għandi ftit flus żejda da mhux biex niġbru l-flus ngħidu issa forsi jmorru dejjem jiġbru l-qassisin, jekk niġbru biex impoġġuhom fil-but nagħmlu ħażin. Imma jekk niġbru biex nagħmlu karità, nagħmlu sew u ma nistħix ngħidha din jiena. Jekk il-Knisja tiġbor biex tagħmel karità u tgħin il-minu inqas ix-xurtjat, jien ma nistħix niġbor. Għax dak li jibqa' jgħidilna Ġesu x'jiswielkom il-Vanġelu tal-lum. Il-ġiet għalih innifsu bla ma jistana quddiem Alla. Kif ħa nistana quddiem Alla jiena? Billi mill-ftit żejt li għandi nagħti. Il-minu batut, il-min għandu bżonn. U ħallikom il-ġlied fuq il-wirt, tistgħu irranġaw. Naf familji miġġieldejn 40 sena tilejnu niżlin il-qorti fuq biċċa art biex imbagħad meta jiġu biex joħduha għax il-qorti wara li sar sinjur minn fuqek, il-qorti mhux il-qorti. Imbagħad tieħu il-biċċa art u forsi x'in tiġi biex tgawdija ma jkollokx saħħa tgawdija. U għamilt 40 sena miġġielet maħuk jew ma' oħtok. Kemm hu iblaħ il-bniedem. Lejla stess jista' jiġi jħabbat li kemm nisemgħu, imma mhux ħejġri li taf minn miet, mhux biex imbeżżakom ta' din, imma jiena fl-obbligu ngħidhom dal affarijiet l-ewwel nett li nnifsi għax nista' nidar quddiem Alla llejla. Nista' nimtet vina frasi u nibqa' sejjer. Ħadd mhu aħjar minn ħadd ieħor. Ħadd. Għax aħna ma nixtaw din ir-realtà. Mhix qed ngħidlek li ma nix ngħixu ferħanin u naħsbu għall-futur, però ma nagħmlux il-ġejt materjali l-iskop ta' ħajjitna. L-ewwel punt, mela t-tieni punt, il-ġejt materjali mhux biss il-flus jista' jkun li jiena għandi pożizzjoni għolja fis-soċjetà. Allura nara kulħadd nemus. Dak ukoll ħażin ta'. Jiena nista' intelligenti il-ħaqt fl-università, allura ma narax wiċħat kull min jiġi għandi biex jinqeda mhux ħansemmi xogħlijiet jiena li ma noffendi l-ħadd. Imma jekk inġit familja għandi naf li ma tistax 4-5 tfal u naf għax aħna nafu xulxin. Għax għandi niċċarġja ċertu ammont ta' flus. Jien minn x'qed ngħid ma niċċarġjajix ta'. Imma nkunu naqra nużaw ftit l-imħabba. Fik speċjalment fejn hemm kwistjoni ta' mart. Jekk nara bniedem anzjan qiegħed fuq il-pensjoni, għax għandi niċċarġjah meta nista' niċċarġjah inqas. Ftit inqas mill-soltu niċċarġja. Meta jien m'iniex ħażin, meta jien għandi biżżejjed flus, u għandi villa, u għandi karozzi, u għandi dajsa. Għaliex inkomplu naħru ma nkunniex ħniena. Kull ma għandna u misluf, anke l-intelligenza, anke s-saħħa,
jekk jien dolodu qomt f'saħħti, dik silfili xi ħadd. Jien dil-ġimgħa l-ġimgħa l-oħra qomt b'dari juġani. Għamil ġurnata jew jumejn ġa sodda. U tinduna li kollox hu misluf, anki saħħtek, anki n-nifs, anki x-xahar tiegħi waqa'. Silfuli kelli xahri meta kont żej kollu waqa'. Silfuli u ħaduli. Għax kollox misluf. Għaw min jinkwieta xi qalu x-xahri ma ninkwetax. Għax misluf dak ukoll. Dan ġismi, dan misluf. Xin immut jispiċċa, għax misluf. Għal 70, 60 sena, 80, kemm Alla joġbu jtini. Kollox misluf, l-intelligenza, il-moħħ li tani Alla biex nagħmel il-biznis, dak huwa misluf. Naqra dimenzja, naf nies jiena kienu intelligentissimi. Marda tad-dimenzja illum ma jarfu l-ħadd. Kollox hu misluf. Ġifier ma nitkabbrux. Jiena bravu, jien kapaċi nagħmel business, jiena l-ħadd, jiena avukat, jien notar, whatever, jiena teacher. Jien naf kollox, allura la naf nittratta l-kulħadd in-nies narhom flus. Eżis ħuti dan l-Vanġelu tal-lum tan kiteb 2000 sena ilu u għadu jgħod tal-lum. Dan mhux biex inbeżżew l-xulxejn, imma biex ngħixu aktar kuntenti wkoll. Jekk nimxu ma dak li jgħidilna Ġesu, Ġesu ma jgħidilniex tkunux ma jkollkomx flus, tgawdux, imma jekk il-bambin ipprovdilna. Jien nista' ngħin mhux bil-flus biss, imma nisma' lil xi ħadd, nieħu paċenzja b'xi ħadd, inħobb il-ġirien tiegħi mar anzjana weħedha fid-dar. Marija, Giuseppa, għandek bżonn xi ħaġa, kelma. Mhux biss ngħidu fuq xulxejn, imma naf li weħedha titnixtrilek xi ħaġa tkun sejjer tixtri. Din hija għax mhux flus biss imma anke kif inġib ruħi. Eżis ħuti ħani qafaw ta' għax qed indewwimkom rrid indewwimkom. Jiena dan li kellix naqsam magħkom, jiena dak li nipprietka bħalkom nipprova ngħixu mhux dejjem jirnexxieli ta' għax aħna bnedmin. Imma ejjew nagħmlu sforz biex nippruvaw ngħixu dak il-Vanġelu jgħidilna biex ikollna l-ferħ u l-paċi f'qalbna. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Sa nqumu bil-wieqfa. Ħalli flimkien nistqarru l-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-ard. Dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. F'mulej wieħed Ġesu Kristu, eben waħdini ta'Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawn minn dawn. Alla veru minn Alla veru. Imnissel u mhux magħmul. Natura waħda mal-missier u beħ sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin għal-fidwa tagħna. Għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bada taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum għam minn belwiet skont il-kodba mqazza tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. Fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li meqjum nweġġaħ fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem b'fom il-profeti fi knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda l-maħfra ta' dnubit, nistenna l-qawma mill-wit l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħuti eżis nitolbu lil Alla missierna biex jeħlisna mill-jasar tar-rabta mal-ġid tal-art u jagħtina l-ferħ ta' min jaħżen it-teżori fis-sema. Nitolbu għall-Knisja għall-poplu ta' Alla sabiex tkun ħielsa minn kull rabta materjali kif jixraq jara Kristu. Nitolbu għall-gvernijiet ta' din id-dinja biex ma jqedux l-ekonomija qabel il-ġid veru tal-bniedem li ma jikkonsistix biss fil-flus. Nitolbu għalina biex nkunu meħlusin mill-idolatrija tal-ekonomija, tal-flus, iżda nikbru dejjem fl-imħabba ġeneruża lejn xulxejn. Nitolbu minn dan is-santwarju tal-Madonna ta' Pinu, birek il-familji tagħna ħajjikbru fihom il-ferħ tal-preżenza tiegħek, wagħti kull qawwa lill-morda u lill-persuni li jduru bihom. Nitolbu. O missier fi Kristu inti urejtna is-sejħa biex inkunu tiegħek, għatina l-Ispirtu tiegħek biex jenna nikbru f'imħabtek u fl-imħabba tagħna lejn xulxejn bi Kristu Sidna.
jitolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom kun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Fit-tieħba tiegħek mulej għaddes dawn id-doni u ilqa' sakrifiċċju li sejrin nofrulek għamel li aħna wkoll inkunu offerta li tibqa' għal dejjem quddiemek bi Kristu Siedna mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq nizzuħħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tassew mulej Missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġej ta' salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr. Għax int fil-ħinina tiegħek jekk ħabbejt lid-dinja li bat lill-ibnek il-waħdini biex jifdina u ridtu jsir bniedem bħalna f'kollox minn barra dnub. Bl-ubidjenza tiegħu ksibna mill-ġdid id-doni li konna tlifna bid-diżubidjenza tagħna. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qadisin kollha tiegħek infaħru fer kbir intennulek u ngħidu Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċitu, smewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għola tas-semawiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għola tas-semawiet. Qaddejs tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalek nitolbu b'dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jirnata biex miraj ħibati ħaj il-ħobs, radlek il-ħaj, birek, qasam ta' li d-disċipli tiegħu għal ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħaj il-kalċi, reġa rat il-ħaj, tali d-disċipli tiegħu għal ħudu biex jorbu minnu l-koll, x'dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet, għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra xoġbuk tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed li jenna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar nitolbuk mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-Ministri kollha tiegħek. Ftakar nitolbuk ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha tagħna. Illum b'mod partikolari nitolbu għar-Roħ Marija u Karmenu Grino li għalihom qegħdin nofru din il-qudiesa. Nitolbuk mulej jiddaħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jiena talilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġeħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Fit-talba tal-Missier nitolbu l-Ġesu jagħtina l-ħobżna ta' kuljum. Jiena ċerti li Alla jħares lejna u jtina l-ħobżna ta' kuljum. Ejju nitolbu l-Alla jtina d-don li kapaċi naqsmu
iż-żejjed tagħna ma minnu inqas ix-xurtjat minna u ngħidu flimkien għalhekk it-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk ukoll fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħelisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħek, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għati jaslimu la dalin trid fija li tgħix wis-salta għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna se nitqadmu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Ġesu Kristu li dan huwa l-ħaruf talla, dan hu dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenjejn dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien jiswew lilna se nitqadmu bihom għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu ħarisna l-ħajja ta' dejjem.
Nirringrazzjaw il-Ġesu ta' din it-qarbina li għamilna, nitolbu jatina d-don tal-imħabba, id-don li ma norbtux qalbna ma l-affarijiet tad-dinja, biex nkunu nistgħu dejjem nkunu ta' servizz għall-oħrajn. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Ibqa' għajn dejjem u lejl il-dawk li tajjex bid-don tas-sema u kif qatt ma teda tagħmilhom il-ġid għatihom ukoll li jkun jisħoqilhom il-fidwa ta' dejjem bi Kristu Siedna. Għandna xi avviżi. Kif tafu f'dawn il-jiem ikun hemm ħafna diversi inċidenti u minħabba fekk ir-riżorsa tad-dem tonqos. Inħeġġukom ikun minn f'saħħtu llum 31 ta' Lulju jimur dejjem fil-berġa ta' Xewkija tas-saħħa mit-8 sassija u jieħu miegħu l-ID card min irid jagħti d-dem. Din hija karità wkoll. Ktieb ġdid tat-talb tal-Kwindiċina tal-Assunta. Tal-Kwindiċina hija l-15 ġurnata ta' preparazzjoni għall-festa tal-Assunta ta' Santa Marija. Dan il-ktieb huwa ġabra ta' talb mill-Knisja tal-Vant u tal-Punent għal kull ġurnata biex hekk inħejju ruħna għal festa ġdida għażiża tal-Eid ta' ta' Alla kif hi msejħa fil-Knisja tal-Vant. Il-ktieb jinkiseb mill-ħanut tas-santwarju prezz ta' €2.9. Tkun ħaġa sabiħa jekk din it-talba qsira ssir fil-familji tagħna. Fakkarkom ukoll li fil-bib ħajkun hemm is-sisters, kulħadd jagħti li jista', toqgħodux tinkwitaw kemm, nista' jagħti 1 cent, jagħti 1 cent, nista' jagħti aktar, jagħti aktar. L-importanti li min jista' jikkontribwixxi ta' din hija karità. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nawguralkom minn qalbi l-ġurnata tal-ħadd ta' mistrieħ. Il-maqdesa fiħu, il-firxeti tija, li tixeti meħabetek, u metana mati